Illum jiena ktibt lill-FATF sabiex nassigurhom li bħala gvern alternattiv ser inġibu lura ir-reputazzjoni li tilef pajjiżna għaliex irrid li pajjiżna jerġa' jakkwista r-rispett li kellu, ir-rispett illi jixraqlu. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg fl-ewwel kummenti tiegħu wara li ħarġet l-aħbar li l-Istati Uniti, ir-Renju Unit u l-Ġermanja ħadu pożizzjoni kontra l-Gvern Malti fir-rapport tal-Financial Action Task Force l-FATF. U qal li din hija materja ta' importanza nazzjonali u li tista' tħalli effett negattiv bla preċedent fuq l-industrija tas-servizzi finanzjarji ta' pajjiżna u dak tal-gaming fost l-oħrajn. Jekk pajjiżna jitqiegħed fuq il-lista l-griża tal-FATF ifisser li nkunu tlifna parti mis-sovranità tagħna fid-deċiżjonijiet li nieħdu. Għaliex ikunu gvernijiet u istituzzjonijiet barranin li jibdew ituna id-direzzjoni. Bernard Gregg qal li responsabilità politika għal dan kollu taqal kollox fidejn il-Gvern Laburista għalhekk jeħdix bidla fil-mentalità u mhux eżerċizzju ta' tick the box kif qal Robert Abela. Bernard Gregg qal li wara tant snin ta' sagrifiċċji ma kienx imissu qatt li wasanna sawn u dan żgur ma jpoġġix lil Malta fost l-aqwa fid-dinja kif qiegħed jgħid Robert Abela iżda bil-kontra. Jiena rrid li pajjiżna jirnexxi u jżomm reputazzjoni tajba għal ġid tal-ekonomija iżda aktar u aktar għall-eluf ta' ħaddiema u familji tagħhom f'kull settur ekonomiku. U qal li l-Oppożizzjoni ilha toffri lill-Gvern kull għajnuna meħtieġa sabiex ikun evitat li pajjiżna jispiċċa fuq din il-lista l-griża. L-erba' ma kienx hemm deċiżjoni unanima mill-assessuri tal-FATF dwar jekk Malta għandix tiġi rakkomandata li tkun elenkata fil-lista l-griża jew le, u bekk il-votazzjoni fil-plenarja hija stabbilita għat 23 ta' Ġunju. Id-delegati jistgħu jew jiddeċidu li jimxu l-qudiem pajjiżna jitpoġġa fil-lista l-griża jew inkella entità oħra tal-Kunsill tal-Ewropa twettaq aktar monitoraġġ ta' pajjiżna. Sentejn ilu rapport tal-Manival kien tal-Gvern Malti rating fejn tidħol il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus fejn il-Gvern falla f'9 minn 11 qasam f'dan ir-rigward. Dan wassal sabiex diversi negozji kienu nkwetati bi sħiħ minħabba dan ir-rapport. Bil-Gvern Laburista ma jagħmel kważi xejn sabiex jipproteġi lil poplu Malti quddiem dan it-test.